Għalkemm nemmnu li dak li tħabbar huwa pass sinifikanti l qudiem se nibqgħu nżommu l-kawtela. Kenna pjan effettiv u effiċjenti u implementajnieh. Sostna dan il-Prim Ministru Robert Abela f'konferenza tal-aħbarijiet fil-Berġu ta' Kastilja b'reazzjoni għall-aħbar li Malta ħadet il-passi kollha meħtieġa biex tindirizza strateġikament ir-rakkomandazzjonijiet li sarula mit-Task Force għall-Azzjoni Finanzjarja l-FATF. Għalkemm nemmnu li dak imħabbar il-bieraħ u pass sinifikanti l qudiem se nżommu mal-metodu illi mxejna bih sissa, jiġifieri il-kawtela. L-esperti tekniċi jibqgħu jaħdmu indipendentement u fiskiet. Kellna pjan u implementajnieh b'mod effettiv u effiċjenti. Issa l-istess FATF aċċettat ir-rakkomandazzjonijiet li ssir żjara magħrufa aħjar bħala on-site visit f'Malta biex tikkonferma dan il-progress. Żjara meqjusa bħala l-fażi finali tal-proċess biex pajjiżna joħroġ mill-proċedura aktar monitoraġġ u li mistennija ssir sal-ewwel nofs ta' din is-sena. Nissib filgħodu f'Kastilja Dr. Robert Abela tenna li l-pjantazzjoni ffoka li jindirizza punti tekniċi relatati l-aktar ma' persuni legali u gatekeepers ta' beneficial ownership u l-implementazzjoni tal-intelligenza finanzjarja. Il-Prim Ministru tenna wkoll is-sodisfazzjon tiegħu għal din l-aħbar fil-waqt li ringrazzja lil dawk kollha li ħadmu sabiex pajjiżna jilħaq dan it-tragward importanti. U sostna wkoll li bħala gvern se jibqa' jfittex l-ogħla standards ta' tmexxija għas-snin li ġejjin fil-waqt li rimarka l-governanza tajba se tibqa' tiġi prattikata favur stat ġust u aktar modern. Indirizza wkoll din il-konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana hekk kif spjega l-ħidma sfiqa li saret fl-aħħar xhur minkejja li kien hemm min rid juża din is-sitwazzjoni bħala ballun politiku. Il-Ministru Caruana rrimarka wkoll qbil unanimu li kien hemm fih dan l-FATF dwar Malta. Propju l-bieraħ kif għadu kemm qal il-Prim Ministru l-FATF il-membri tagħha b'mod unanimu ħabbru illi iva pajjiżna qiegħed jissodisfa maġġorment dak kollu li intalab sabiex ikun qiegħed jagħmel. U għaldaqstant min-naħa tagħhom il-membri tal-FATF se ikunu qegħdin jagħmlu żjara f'pajjiżna fil-ġimgħat li ġejjin. Intant il-Kamra tal-Kummerċ laqad b'mod pożittiv dawn l-iżviluppi mill-FATF dwar pajjiżna. Fl-istqarrija l-Kamra tal-Kummerċ ħeġġet biex l-awtoritajiet relevanti u l-stakeholders kollha fis-settur privat biex jibqgħu impenjati fil-proċess biex fix-xhur li ġejjin Malta ma tibqax fi proċedura ta' aktar monitoraġġ. Il-Kamra temmettejt li se tkompli tiddialoga u tikkollabora mal-partijiet kollha kkonċernati sabiex jibqgħu jinżammu standards għoljin fl-istituzzjonijiet finanzjarji ta' pajjiżna.